Il-Gvern beda eżerċizzju li janalizza bir-reqqa l-konċessjoni li kienet ingħatat dwar l-art ta' Manuel Island minn Gvern Nazzjonalista fis-sena 2000 dan tħabbar mill-Prim Ministru Robert Abela meta kienet iwieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti it-tlieta wara nofsinhar. L-eżerċizzju li se nkunu qegħdin nagħmlu li tellaqtu diġà se jkun qed nanalizzaw bir-reqqa il-kundizzjonijiet kollha tal-konċessjoni, partikolarment il-klawsola numru 8, klawsola numru 20 ma maġġorment il-klawsola numru 8 biex niżguraw illi l-obbligi kontrattwali qegħdin jitwettqu tlab ta' analiżi kemm minn aspett legali kemm minn aspett tal-politika tal-ippjanar tat-timelines tal-full development permits illi nħarġu għax kollox huwa marbut mal-full development permits illi nħarġu. Diġà biex naraw jekk hemm xi ksur ta' din il-konċessjoni u jekk hemm ksur allura wieħed l-ewwel irid ipoġġi madwar il-mejda mbagħad jekk it-taħdidiet ma jwaslux għal ftehim jiena qed neskludi ebda triq il-qudiem dik it-triq waħda biss qed neskludi li nikkumpensaw lil xi ħadd illi diġà fil-fema tiegħi jekk tħares lejn tinja point sfreġaw biżżejjed. Dr. Abela appella biex għal dan il-każ ikun hemm il-galbu. Il-Prim Ministru qal ukoll li nhar il-ġimgħa se jiltaqa' mal-attivisti u l-NGOs li qed jirrappreżentaw lil 29,000 persuna li ffirmaw il-petizzjoni biex Manuel Island isir Park Nazzjonali. Hawnhekk Dr. Abela qal li se jispjega l-fatti kollha kif huma. Sanittant u iżda nnota l-ipokrezija tal-Partit Nazzjonalista. Dik hija l-konċessjoni li tal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern biex ma jiġux deputati l-bieraħ tal-Partit Nazzjonalista fosthom Beppe Fenekadanu u Mario De Marco dalodu illi joqogħdu bħal minn għalihom jiskandalizzaw ruhom meta kienu bir-rispett kollu l-ġenituri tagħhom fi żmien li kienu Ministru u Prim Ministru ewlenin tal-Gvern ta' dakinhar illi taw dik il-konċessjoni. Ġifieri nistiednek ħares lejn il-200 faċċata tal-konċessjoni bl-annexes magħha u tara l-pendlu flok żammew l-interessi tal-poplu l-ewwel kompletament bil-kontra, l-value for money tad-daħ. Dr. Abela tenna li bħalma irnexxielu jsolvi sfidi kbar u se jagħmel l-istess f'dan il-każ ukoll. Però naturalment illum Prim Ministru hemm jiena u l-problema ta' 25 sena ilu issa stalija illi bħalma irnexxielu jinsolvi sfidi kbar din hija wkoll sfida illi hija waħda sostanzjali propju għaliex il-kuntratt jara illi flok ħares l-interessi tal-Awċin u tal-Maltin ħares l-interessi ta' min investa f'dan il-proġett, mhux qed nitkellem fuq shareholders dak il-5,000 Awċi u Malti li probabbilment il-ftit savings li kellhom investewhom, imma qed nitkellem fuq l-ispekulaturi l-kbar. Il-Prim Ministru tenna li l-prioritajiet ta' Gvern Laburista huma differenti minn dawk tal-Partit Nazzjonalista meta kien fil-Gvern. Il-priorità u x'se npoġġijin fuq quddiem net mhux l-interessi kif għamel il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern ta' dak illi huwa ċar lil min jiffinanzjaw lil dejjem min iffinanzjaw tul dawn l-aħħar snin, ħanpoġġi l-ewwel l-interessi tal-Awċin u tal-Maltin. Issa dak l-interessi kif huwa l-aqwa mod li wieħed jista' jipproteġihom.